Il-bastiment Ocean Viking tal-aqda mhux governattiva SOS Mediterranea salva 50 immigranti ieħor il-barra mill-Libja. Fost dawk li ġew salvati f'ħidma li ħadet 3 sigħat hemm 12 tifel u tifla ta' taħt 18-il sena kif ukoll mara tqila. Sadattant fuq l-Alan Kurdi qed tiżdied it-tensjoni fost il-persuni illi għad fadal abbord. Dan wara illi kemm Malta u l-Italja irrifjutaw id-dħul tal-bastiment fil-portijiet rispettivi. Fl-aħħar jiem minn fuq dan il-bastiment ġew evakwati 5 immigranti minħabba raġuni ta' saħħa u nġiebu lejn Malta. Madankollu fost dawk li fadal abbord fl-aħħar jiem diġà kien hemm diversi attentati ta' suwiċidju waqt li fl-aħħar sigħat inqalet ġlieda li ħalliet wieħed midrub. Fil-fatt, Net News jinsab informat li fil-lejl ta' bejn il-Ħadd u t-Tnejn il-Forzi Armati ta' Malta evakwaw lejn Malta 3 minuri oħra wara li ppruvaw jaqbżu l-baħar u ġew dikjarati li huma fi stat ta' periklu għalihom infushom. Din l-evakwazzjoni hija t-tieni waħda fl-aħħar jiem wara li matul il-ġimgħa li għaddiet 3 persuni fosthom żewġ żgħażagħ ta' 15-il sena inġiebu lejn Malta wara li kienu rrappurtati li jinsabu disprati sal-punt li kienu suwiċidali. Dan il-bastiment issajlu d-9 tiem maqbud bejn sema u ilma f'żona ta' tiftix u salvataġġ li taqa' taħt ir-responsabbiltà ta' Malta.